għax missieri kien dak it-tip ħejja fl-istess ħin missieri kelli relazzjoni wis close, ħafna close. U laqqas nafsena minn ngħidlek il-verità mingħajru. Kien bħala l-ikbar ħabib tiegħi, kien qisu ħija l-kbir. U laqqas noqogħdu mingħajru għax inkollu miegħu. Hekk se jibqgħu jiftakruh lil missierhom iż-żewġ uliedu bniet Nojlin ta' 22 sena u Elenja ta' 19 sena. Joseph Attard ta' 49 sena minn Birzebbuġa magħruf bħala Il-Lupu tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku fis-sigħat bikrin tal-4 filgħodu. Attard li huwa ex-surġent tal-Pulizija miet wara li ħabat bil-karozza li kien qed isuq farblu tad-dawl. L-inċident seħħ għal-ħabt tas-sigħa ta' filgħodu tal-4 fit-triq San Tumas f'Ħalluqa. Attard kien qed isuq lejn id-dar tiegħu f'Birzebbuġa. Nojlin u Elenja jitkellmu magħna dwar l-iktar momenti sbieħ li għaddew flimkien ma' missierhom. Istamilux eżempju, sefirna konna l-Ġermani tex kum għandna pjaċir. Niftakra f'dawk il-momenti wkoll jisni ma nistax nemmen li dit traġedja ġrat ta' filgħodu u ninqalax. Londra meta tlajna jien uħti u missieri, vera ħadna gost, qatt ma sefirna hekk għalina waħedna. Imma vera kienet esperjenza sabiħa, kollu nitqgħu. L-ewwel ma waslu fuq il-post tal-inċident kienu l-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit fejn sabu lis-sewwieq mitluf minn sensieħ. Fuq il-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll it-tim mediku mill-Isptar Mater Dei fejn it-tabib Michael Spiteri iċċertifika lil Attard mejjed fuq il-post. Ulied Joseph jirrakkontaw il-moment qiebes li għaddew minnu meta saru jafu bl-inċident tat-traffiku. U b'xi nsirt naf bl-aħbar qed ngħidlek laqqas naf x'ġara jisna ħassini barra mid-dinja. Elenja tgħid illi l-mewt ta' missiera huwa biss destin illi Alla biss jaf illi kien se jkun issa. U narra tibkit berza u għed rasri trebben għal-ewwel bat morna naraw filgħodu. Isfor tafutlu zaqqu hekk fit-taqliħa. Isu destin, kulħadd għandu destinu, tagħmlu twin u tagħmlu qasir. Qabel ma spiċċa mill-korp tal-Pulizija Joseph Attard kien stazzjonat fit-taqsima tal-klieb u wara fl-assa ta' Birzebbuġa. Ma li ġriet l-aħbar tal-mewt ta' Joseph mill-ewwel għad kbir ta' ħbieb tiegħu kitbulu messaġġi fuq il-Facebook tiegħu, kif ukoll tas-sieħba tiegħu Catherine u taż-żewġ uliedu. Bl-inċident fatali ġiet informata il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella illi ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Dan huwa il-15 l-inċident fatali din is-sena.